35 familja mistennija jibdew jiffrankaw ma' 30% tal-konsum tal-enerġija tagħhom. Da minn barra r-roħs fil-kontijiet tad-dawl u ilma, b'medja ta' 25% fuq id-dawl u 5% fuq l-ilma. Il-parteċipazzjoni ta' dawn il-familji saret wara sejħa pubblika. Iltqajna ma' John Ġerada, missier ta' familja b'żewġ titfal ta' 5 snin u 17 sena. Il-familja Ġerada applikat biex tkun parti mill-proġett u llum il-ġurnata qed tara differenza. Installajt il-panelli u s-solar heater u sibni tajjeb ħafna għax il-kont qed jiġini żero. Dak li qed isir f'Malta huwa parti minn proġett fuq skala akbar li qed isir fil-pajjiżi tal-Mediterran bilan li anke familji vulnerabbli ikunu jistgħu jibbenefikaw mill-użu tal-enerġija alternattiva. Ix-xogħlijiet kienu jikkonsistu f'installazzjonijiet ta' solar water heater, pannelli fotovoltaiċi, insulazzjoni ta' soqfa biex titnaqqas is-sħana fis-sajf u l-kesħa fix-xitwa u double glazing tal-aperturi. John Ġerada jgħidlek dwar ir-riżultat aħħari. Le, sibni tajjeb ħafna u tinħass id-differenza.